Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Valery Piskopo u Helen Said. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Chiara. Nafu kif Chiara li kienet segwaċi ta' San Franġisk hija wkoll tagħti ħajjitha lill-Alla. Jew hekk illum partikolarment nitolbu għas-sorjiet tal-klawsura il-Klarissi li hija il-patruna tagħhom. Jew nitolbu biex aktar vokazzjonijiet, aktar nisa jarfu iżbuħija li jiddedikaw ħajjithom lill-Alla. Mhijiex xi telfa, hija għotja li timla l-qalb tal-bniedem. U għalhekk dawn il-ħsibijiet ejjew għalhekk nitolbu. Fil-ħnina tiegħek u Alla, inti mlejt il Santa Chiara bimħabba għal faqar. Bit-talb tagħha għatina li nimxu wara wiċċ Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imwiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, imma jien to bniedem isma' xi ngħidlek jien, tkunx rasek ibsa bħal dawn in-nies ta' rashom ibsa. Iftaħ ħalqek u kul dak li se nagħtik. Jien ħarist u rajt qiegħed ries għalejja u wara f'dik l'id kien hemm ktieb imkebbeb. Fetħuh qudiemi u rajt li kien miktub minn quddiem u minn wara. Kien hemm miktub fih tnejjiet u biki u ħsara. U qalli, u bniedem, kul dak kollu li ssib, kul dan il-ktieb u mbagħad mur u kellem lil dar Iżrael. Jien ftaħt ħalqi u temmani dak il-ktieb u qalli, u bniedem, ħajibbilgħu l-istonku tiegħek u jimtela l-ġewwieni tiegħek b'dan il-ktieb li qiegħed nagħtik. Jien kiltu u f'ħalqi ħassejtu ħelu għasel u qalli, u bniedem aqbad u mur għand dar Iżrael u waslilhom dan il-kliem tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Kemm ħelwa il-weda tiegħek mulej, kemm ħelwa il-weda tiegħek mulej. Nifraħ fit-triq tal-proċetti tiegħek, daqs kieku kelli l-għana kollu. Il-proċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Kemm ħelwa il-weda tiegħek mulej. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok milli eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Kemm ħelwa l-weda tiegħek, oħla mill-għasel għal fommi. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Il-proċetti tiegħek wirti għal dejjem huma l-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak il-waqt resqu id-disċipli lejn Ġesu u staqsewh: mela min hu l-akbar fis-saltna ta' smewiet? U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom u qalilhom: tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smewiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna ta' smewiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir, u kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tolqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. U intom x'idrilkom, jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu, u jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra ma kinux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Għaliex il-mulej Ġesu jagħmlilna din l-istedina biex insiru bħat-tfal iż-żgħar. Aħna għalina li ssir bħal tifel żgħir qisu xi disprezz. Wieħed li ma tantx qisu jifda jgħidulu kemm ħaddum tifel. Le, hekk nikkorreġu l-xulxin, kemm seddum tifel żgħir, meta ħa tikber. Ġesu qed jgħidilna propjament il-kontra, kunu bħat-tfal iż-żgħar. Ibqgħu tfal żgħar. Għaliex? Għax it-tifel żgħir ipoġġi l-fiduċja kollha mhux fih innifsu, imma fuq ommu, fuq il-ġenituri tiegħu, fuq missieru. Aħna aktar ma nikbru, aktar nibdew naħsbu li aħna missejna s-sema bidejna, li aħna kapaċi nfendu għal rasna, li aħna kważi kważi m'għandix bżonn ta' Alla, jew il-Alla nfittxu biss meta jkolli bżonnu tassew. Ejjew hekk nitolbu l-mulej Ġesu jagħtina dan l-ispirtu tal-faqar li bih kienet imżejna Santa Kjara. Inħossuna ċkejknin, inħossuna il-maħbubin ta' Alla, imma fl-istess ħin inħossuna dawk li jħadnu lill-Alla. Ejjew impoġġu l-fiduċja tagħna fih. U b'turija ta' dan għalhekk ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex bil-kliem u bl-eżejl turi l-ħlewwa u l-umiltà tal-imgħallem tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti l-ispirtu tiegħek u tqawwi l-żgħażagħ tagħna ħalli jarfu jisimgħu u jilqgħu is-sejħat li inti tagħmlilhom, partikolarment sejħat għal ħajja klawstrali. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex fil-waqt li narfu niċċekknu nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li bat lill-ibnek fqir u omli, ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għati lilna li nsiru nixbħu lill-mulej u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u jinxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Chiara bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hija oġbitek għal merti tagħha hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb biex bija inti terġa' ssejjaħ lill-bnedmin għal qdusija li fija ssawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi jirġradd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru ta' fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnu, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu. Il-ġisem ta' Kristu.
Ġesu jistedinna biex niċċekknu għaliex hu stess iċċekken. Araw il-miraklu jgħadu kemm seħħ fina f'dejn it-qarbina qaddisa. Ġesu jiċċekken saħansitra taħt ixbija tal-ħobs biex ikun jista' jingħaqad magħna. Jew għalhekk napprezzaw dan id-don billi fiskiet ta' qalbna nirringrazzjawh u nfaħruh. Nitolbu. It-qarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li jgħaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Chiara inħobbuk dejjem iżjed bimħabba safja fuq l-art sa ma naslu fil-għena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.